x'inhu dak li bih titaxxaq l-aktar. X'toż l-aktar aktar minn kull ħaġa oħra. Verament. Kull bniedem Kristjani jew le, żgur jossi affarijiet jew persuni nistgħu ngħidu li qisu għandna speċi ta' skala ta' valur u fiha inpoġġu kull ma nogħżu. Xi wħud inqesuhom iktar prezzjużi minn oħrajn. U din l-iskala hija fluida fis-sens li l-affarijiet u l-persuni u l-post li ntuhom mhuwiex fiss. Ħaġa tista' tkun l-ewwel illum u l-aħħar għada. X'post jokkupa Sidna Ġesu Kristu fl-iskala ta' valur tiegħek? Kemm hu għażiż Ġesu għalik. Fil-preżent, mhux kemm kien għażiż għalik snin ilu meta ntqajt miegħu, lanqas kemm tixtiequ jkun għażiż għalik fil-futur, imma llum fejn qiegħed f'din l-iskala ta' valur Sidna Ġesu Kristu. Irridu nammettu l-aħwa li l-koll ninsabu kontinwament ibbombardjati bi ħwejjeġ li jiddomandaw minna li ntuhom l-importanza. Dal-ħafna affarijiet li l-ħin kollu jriduna nagħtuhom post prominenti fil-ħajja tagħna. U jekk ma noqgħodux attenti, faċilment jiġrilna li bil-mod il-mod Ġesu jibda nieżel l-isfel. U f'postu nibdew nagħtuh il-ħwejjeġ jew persuni oħrajn. L-aħwa li kla tal-mulejn fis-sempliċità tagħha hija okkażjoni mill-isbaħ li Alla jtina ġimgħa wara ġimgħa. Għaliex tpoġġi l-Kristu quddiem għajnejna. Fejn suppost ikun. Terġa' tgħidilna li għandna bżonn nindawru l-ħarsa tagħna lejh. Li naħsbu fuqu, li niffokaw fuqu, jekk dan nagħmluh, nerġgħu nilmħu mill-ġdid l-isbuħija tiegħu. Jekk dan nagħmluh nerġgħu nilmħu l-isplendur tal-persuna tiegħu, l-eċċellenza tax-xogħol ew tal-ħidma salvifika tiegħu fuq is-salib. U jekk insejna nerġgħu niftakru li ħadd bħal Kristu. Jekk forsi tbedna xi ftit minnu, nerġgħu nindunaw bil-bżonn li għandna nerġgħu morru qribu. Jekk bridna ew l-imħabba tagħna forsi birdet xi ftit jew wisq, li jerġa' tqanqal fina dawk l-affezzjonijiet lejh. Irridu nħobbuh, irridu nafdawh, irridu nobduh nsegwuh aktar fil-viċin, irridu nservuh u nxandruh aktar u aktar fil-ġranet tagħna. L-aħwa Ġesu jixraqlu l-aqwa post f'ħajjitna. Jixraqlu l-ewwel post fuq quddiem net, number one f'dik l-iskala ta' valur tal-ħajja tagħna. U jekk mal-modija ta' żmien, l-istima, il-valur li aħna nagħtu l-Ġesu minflok żdied, naqas u ċkien, jekk forsi xi ħaġa oħra iddistrattatna, aljenatna u sallum poġġejnija qabel Ġesu, allura l-aħwa nistidinkom biex nindmu. Dan huwa mument u opportunità biex nidmu. Itlob maħfra lil Alla u arġamel l-aġġustament meħtieġ. Jiġifieri erġat lil mulej Ġesu dak il-post li jixraqlu fuq quddiem u l-affarijiet l-oħra poġġihom f'posthom, dejjem taħtu, dejjem warajh. U jalla dak li nożżu l-iktar f'ħajjitna, dak li l-aktar nitaxqu bih, li l-maħbub ta' ruħna jibqa' dejjem Ġesu. Il-warda ta' Sharon, il-ġilju tal-widien, dak li nammiraw aktar minn 10,000.